Dan il-Kungress se jkun opportunità tad-debb biex il-manifest elettorali tal-Partit Laburista ikun mibni fuq il-prijoritajiet tan-nies. Dan ingħad waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista li ġiet indirizzata mid-deputat mexxej Alex Agius Saliba u l-President Alex Ċiberras waqt li ħabbru d-dettalji dwar il-Kungress 2026 bit-tema Malta Aqwa ikteb il-kapitlu li jmiss. Il-Kungress jibda minn nhar il-ħadd li ġej fil-Gżira Awċija u jibqa' dej sal-ġimgħa ta' wara 17 ta' April f'Taqali. Agius Saliba sostna li t-tema tal-Kungress tmur id fit mal-politika tal-Gvern li jibbażanta fuq il-konsultazzjoni mal-poplu u għalhekk matulu se jitħejjew il-linji gwida għall-manifest elettorali li jmiss tal-Partit Laburista. Dan il-manifest ikun mibni fuq il-vera prioritajiet u l-idejat tan-nies ħalli flimkien Malta tkompli ssir aqwa milli illum il-ġurnata. Malta aqwa milli illum il-ġurnata anka wara il-Gvern Laburista nieda il-viżjoni tiegħu, il-viżjoni għas-sena 2050 Malta aqwa fejn tidħol l-ekonomija, Malta aqwa fejn jidħlu l-ispazji miftuħa, Malta aqwa fejn tidħol l-enerġija, Malta aqwa fejn jidħol ukoll is-soċjali li huwa l-qalb ir-ruħ ta' dan il-partit, il-qalb u r-ruħ ta' dan il-moviment. Il-President tal-Partit Laburista min-naħa tiegħu qal li l-Kungress huwa obbligu statutorju għax il-partit jemmen li l-politika tajba timbena man-nies u spjega aktar fid-dettall kif se jkun qed jinqasam dan il-programm matul il-ġimgħa d-dieħla. Il-ftuħ tal-Kungress se jsir b'diskussjoni mal-Prim Ministru Roberta Bela nhar il-ħadd fil-lukanda ta' Ċenċ fis-Sannat Għawdex. It-tnejn u t-tlieta imbagħad se jsiru assembleji mad-delegati, il-kunsillieri u oħrajn involuti fil-Partit Laburista fejn se jkunu jistgħu isemgħu leħinhom. Fil-jumejn ta' wara l-Partit Laburista jiftaħ il-bibien għal korpi kostitwiti u s-soċjetà ċivili permezz ta' business breakfast u workshops dwar diversi temi. Il-Kungress jingħalaq il-ġimgħa fil-għaxija f'Taqali b'diskors ieħor mill-Prim Ministru u l-mexxej Laburista. Aħna bħala partit ħankunu din inniedu dan il-Kongress biex issa flimkien infasslu l-prinċipi, il-qafas li fuqhom irridu mhux biss nibnu manifesto elettorali, imma nibnu l-viżjoni tal-Malta tagħna, tal-Malta li l-kol kemm aħna nemnu fiha, tal-Malta li rridu ngħixu fiha għalhekk Malta aqwa, għalhekk ikteb il-kapitlu li jmiss. Qed nistidnu lilek, intom lid-delegati, intom lill-membri tagħna, intom il-poplu ġenerali għan barra biex flimkien aħna bħala poplu, bħala moviment nikdbu l-kapitlu li jmiss.